Il-Kap Nazzjonalista Alex Borg qal li l-budget tas-sena d-dieħla kien let down fi kliem ieħor skontu id-diżappunta. Din id-dikjarazzjoni għamela fuq il-Midja Nazzjonalista waqt li kienet jirreaġixxi għall-budget tas-sena d-dieħla. Fl-analiżi tiegħu huwa għalhekk. Isek tara differenza kbira bejn il-ħajp li kien hemm għall-budget li ġurnata wara l-oħra kien jgħidu dan ħajkun l-aqwa budget tal-istorja ta' pajjiżna. Tant kemm kien hemm ħajp li mbagħad in-nies they were let down. Dan għalkemm il-budget ippreżentat tal-akbar tnaqqis fit-taxxa l-familji li jlaħħaq il-160 miljun euro u li naqat ma traħis fit-taxxa li ngħatat lil kulħadd is-sena li għaddiet, apparti għatta miżuri oħra li minnhom ibbenefikaw il-faxex kollha tas-soċjetà. B'reazzjoni għar-replika tiegħu fil-Parlament, Borg qal li preżenta għatta proposti illi iżda mhumiex finali. Għamilx biss kritika kostruttiva tal-budget illi kellna qudiemna, però wkoll konna proattivi illi aħna bdejna billi fir-replika tiegħi ħriġna 50 proposta għall poplu Malti Bawċi kollu. 50 proposta li mhumiex il-finali. Fil-fatt minn 50 miżura li ħabbaru li jelenkom ta' malajr fl-aħħar 10 minuti tad-diskors tiegħu, numru kbir minnhom diġà saru jew qed iseħħu fil-waqt li l-bqija huma miżuri jew ikkupjati jew inkella li mhumiex studjati. Rigward l-iżviluppi brabta ma' sentenza tal-arbitraġġ tal-Kamra tal-Kummerċ Internazzjonali kontra Stewart Healthcare, il-Kap Nazzjonalista għażel li jikdeb pubblikament. Gvern Malti ta' 900 miljun l-Stewards. 900 miljun li 400 miljun minnhom kellhom imorru fuq isptarijiet ġodda. Din id-dikjarazzjoni hija fatwalment skorretta hekk kif is-sentenza tal-arbitraġġ turi li l-Gvern qatt ma kien obbligat iħallas għal bini jew rinnovar tal-isptarijiet u fil-fatt l-Istat ma ħallasx għal dan. Dan fil-waqt li l-hemm l-impressjoni li qed jipprova jagħti Borg l-arbitraġġ qal ukoll li l-Gvern Malti fair value for money tas-servizzi illi ħallas għalihom. Fl-istess intervista l-Kap Nazzjonalista qal li kellu joqgħod biss fuq stqarrija tal-Gvern dwar dan is-suġġett minkejja li kif imwiegħed il-Prim Ministru ppubblika sentenza kollha tal-arbitraġġ il-ġimgħa. Sirna nafu b'dan ir-rapport tal-ICC. Sempliċement b'stqarrija tal-Gvern Malti għaliex la ppubblika is-sentenza xtajt tal-ICC, la tagħna informazzjoni xtajt, però aħna kellna noqogħdu fuq stqarrija tal-Gvern Malti.